passi sempliċi li wieħed jista' jagħmel biex jiċċekkja kemm xi leakage jew inkella le. Wieħed qabel tibda iċċekkja kux veru taħseb li hemm leak jew inkella jekk kux qed taħli ħafna ilma. Mo trix tammetti. Jekk għadek konvinta li veru hemm leakage, mela allura numru 2 jista' jkun li t-toilet il-problema, flashing antik jista' jkun qed iqattarlek u dak idawwar il-meter mhux ħażin. Biex tinduna jekk kux qed iqattar jew inkella le, l-aħjar li tagħmel huwa li tpoġġi toilet paper nieġfa minn fejn is-soltu jaqal ilma. Jekk din it-toilet paper tixxarrab, mela allura għandek xi leak. Jekk le, numru 3, iċċekkja l-meter. Ngħidu aħna, ħireġ sejjer x'imkien, ara li l-ilma kollu magħluq u ħu ritratta l-meter, mur għamel li għandek tagħmel u ejja lura. Malli tiġi lura suppost li l-meter għadu mwaqqal fuq l-istess numru. Jekk le ħanejlek problemi għandna. Insomma, għal iktar informazzjoni se nħallulkom il-link għal-leaks fuq il-website tagħna www.ekodjar.com.